Weda oħra tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista li ser tiġi mwettqa dan kif il-gvern impenjat li jirriforma s-sistema ta' infurzar lokali. Dan minħabba li l-esperjenza ta' dawn l-aħħar 14-il sena uriet li kienet waħda ta' pis fuq il-kunsilli lokali, fuq il-pubbliku kif ukoll ta' pis għall-gwardjani lokali nnifisom. Dik is-sitwazzjoni tispiċċa li tkun sistema l-ura edukattiva, sistema fejn min jikser il-liġi jkollu jħallas. Imma mbagħad dak il-ħlas verament imur għand il-kunsilli tagħna. Verament imur għand il-komunitajiet biex jagħmlu il-proġetti li hemm bżonn fil-komunità. Tantu hekk li minn flok jedukaw lill-poplu, il-gwardjani lokali spiċċaw jagħtu ċitazzjonijiet sabiex is-sistema ma tikrollax. Barra minn hekk f'perjodu ta' 10 snin bejn is-sena 2000 u l-2010 il-kunsilli lokali naqsu li jiġbru s-somma ta' kważi 15 miljun euro f'ċitazzjonijiet. One News tkellem ma' n-nies dwar x'jaħsbu minn din ir-riforma. Le li tħassu aktar fil-ħin u għadejjem tajjeb għax hemm backlog ta' 100,000. U jaqbel li l-kulħadd hekk jitħallsu fil-ħin. Emessa, li jitħalsu, kif għalna, s-sport jitħalsu, tafli taqla ċitazzjoni, inti, tafli t-tħallasa,